Terremot uwa tezziza flight li tista tamel ħafna ħsara. Il-punt fokali ta' terremot uwa il-post preċis ta' flight fejn tkun seħed it tezziza ta' terremot. L-epiċentru huwa il-post fuq uċ l-art fejn tibda il-mewġa siżmika ta' terremot. Uwa u il-post fejn is seħ l-aktar ħsara. Il-mewċ sismiku jinferex il-barra mill-epiċentru u aktar, il aktar il il u ma jmur il-bot, aktar jitlef il-qawwa tijaw. Is-sizmoloġi huma xjenzati li jistudjaw l-oriġini u l-effetti tat terremoti. Bix jamlu dan, jużaw l-instrument maruf bħala is-sizmografu is sizmografu huwa strument delikat li ħoss jimmarka u jirreġistra il-qawwa u t-tul ta' ċaqliq tal-art waqt terremot. L-iskala Richter hija sistema teknika li bija it-teżiza ta' terremot tinħadem b'mod automatiku fi grad minn wieħed sa' 10 skont il-qawwa tagħha.